Mill-bidu tax-xahar ta' Ottubru fl-Italja il-prezz tal-enerġija għad-djar residenzjali żdied b'59%. Dan tħabbar mill-Awtorità Taljana tal-Enerġija ARERA hekk kif qalet li din iż-żieda hija kawża tal-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Dan se jwassal biex il-kontijiet tad-dawl se jolew għal medja ta' iżjed minn 1322 euro matul il-perjodu ta' 12-il xahar. Is-sena l-oħra l-kontijiet tad-dawl għall familji Taljani kien jammonta għal medja ta' 632 euro. Dan ifisser li l-kont tad-dawl għall familji fl-Italja żdied b'690 euro. F'ċifri li ħarġet l-Awtorità Taljana ntqal li dawn iż-żidiet qed jolqtu 41.5% tal-familji Taljani. Intant mill-jum tas-Sibt ukoll żdiedu l-prezzijiet tal-enerġija għal miljuni ta' familji fir-Renju Unit. Din iż-żieda fil-kontijiet tad-dawl Brittaniċi waslet wara żieda ta' 80% fix-xitwa li għaddiet. Il-kontijiet tal-enerġija fir-Renju Unit se jgħoddu għal medja ta' 2500 sterlina f'sena. Il-medja tal-kontijiet tad-dawl qabel kienet ta' 1971 sterlina fis-sena. Dan ifisser li f'sena se jkun hemm żieda ta' 529 sterlina. Skont rapporti fil-medja Ingliża qed jingħatu wkoll il-prezzijiet tal-ikel fir-Renju Unit se jkun id-doppju minn dawk li kienu s-sena li għaddiet. Dan se jwassal biex eluf ta' familji f'dan il-pajjiż matul ix-xitwa li ġejja se jkollhom jażlu jixtrux x'jieklu jew inkella jħallsu d-dawl sabiex ikollhom biex isaħħnu djarhom. Dawn il-każijiet mhumiex iżolati biss għall-Italja u r-Renju Unit. Fost xiren ta' artikli, rapport fil-Brussels Times spjega li Furnar kellu jalaq il-bibien tiegħu wara l-kontijiet tad-dawl żdiedulu b'500% fi Brussell. Dan hekk kif il-kont tad-dawl għal dan il-ħanut żdied b'10,000 euro. Fil-fatt, il-kont sploda għal 1860 euro għal il-fuq minn 11,836 euro. Din is-sitwazzjoni hija differenti ħafna minn dik f'pajjiżna minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent. Dan hekk kif il-Gvern Malti qed jinsa biex il-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna jibqgħu stabbli. Dan qed iwassal biex il-familji Maltin qed jiffrankaw mill-inqas 1,700 euro fis-sena f'kontijiet tal-elettriku, gass u fuels.